Aktar membri tal-Gvern Laburista qed ikomplu bil-prattika tal-professjoni privata tagħhom minkejja li l-kodiċi tal-etika tal-Ministri u s-Segretarji Parlamentari jgħid li ma jistgħux jagħmlu dan jekk huma membri tal-Kabinett. Almenu sissa l-kodiċi tal-etika jgħid b'mod ċar li la darba jokkupaw karigi ministerjali, id-deputati ma jkunux jistgħu jkomplu bil-professjoni privata tagħhom u dan biex jiddedikaw il-ħin kollu tagħhom għal ħidma fil-Ministeru u fl-istess ħin ma jkun hemm ebda konflitt ta' interess. Il-kodiċi jistipula wkoll il-professjoni privata m'għandha tiġi prattikata fl-ebda ħin lanqas jekk il-Ministru u s-Segretarju Parlamentari ma jitħallas tax-xogħol li jkun qed jagħmel anki jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat indika li jrid ibidlu. Sorsi qrib il-Partit Laburista jgħidu li huwa mistenni li t-tibdil jinkludi wkoll li l-Ministri u s-Segretarji Parlamentari jibqgħu jipprattikaw il-professjoni tagħhom fil-privat minkejja li jkunu qed jieħdu wkoll is-salarju ministerjali u parlamentari. Wara l-każ ta' Godfrey Farrugia, il-Ministru tas-Saħħa, issa anke s-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità u l-Anzjanità Attiva Franco Mercieca li huwa oftalmologu speċjalista tal-għajnejn jirriżulta li għadu qed jara l-pazjenti fi kliniċi privati. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma dan kollu wara li staqsejna għal appuntament miegħu fi klinika privata f'Għawdex. Hemmhekk ma jpoġġix l-oftalmologu Franco Mercieca għal jista' jkun. Ikun possibbli li nagħmel appuntament miegħu kieġba. Din it-telefon number u nċempillek il-ġimgħa d-dieħla u ngħidlek għal meta. Ġib l-appointment. Għax minn ġimgħa l-ġimgħa ma jgħidilix eżatt il-ġurnata meta ġej. Minn din it-telefonata jirriżulta wkoll li Franco Mercieca m'għandux ġurnata partikolari meta jara l-pazjenti, iżda jarhom ukoll fit-tmiem il-ġimgħa. Da ma jkollux ġifieri ġurnata partikolari għax fil-ġimgħa jista' tkun il-ġimgħa tista' tkun is-sibt. Ġifieri hu m'għandux ġurnata partikolari, forsi. Xin nkunna fil-ġurnata ħanċempillek imbagħad jekk tista' tiġi ma tistax. Ara tistax tirranġa jew ikun darb'oħra. Apparti li jidher evidenti li qed jikser il-kodiċi tal-etika mit-telefonata jirriżulta wkoll il-kliniċi privati jagħmlu kuntatt mas-Segretarju Parlamentari Franco Mercieca fil-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali biex jikkonfermaw l-appuntamenti. Dan wara li insistejna biex ninataw ġurnata partikolari. ċempilli dak sa'tejn oħra, ħanipprova nibgħatlu email nara jirrispondinix, ok? Fl-aħħar jiem dan l-istazzjon żvela kif il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia li suppost waqaf mill-professjoni privata tiegħu wara li nħatar Ministru wkoll kien għadu qed jara l-pazjenti. L-aħbar ġiet irrappurtata wkoll mill-midja indipendenti.